Kont taf li 10% tal-popolazzjoni għandha id-diżlessija? Imma sten, qabel xejn inbilli ħanibda nħambaq fuq id-diżlessija. Taf x'inhi? Id-diżlessija hija terminoloġija li tfisser diffikultà bil-kliem li tista' taffettwa l-qari, il-kitba jew anke l-konċentrament ta' persuna. Madankollu persuni li għandhom id-diżlessija jeċċellaw fil-mod kif jaħsbu u janalizzaw, huma kreattivi u tajbin biex isolvu puzzles li jirrikjedu l-ħsieb. Li żgur huwa li d-diżlessija m'għandha xejn x'taqsam mal-livell ta' intelligenza li jkollu persuna. Mija biss mod differenti ta' kif wieħed jitgħallem minn dak li aħna mdorrijin bih f'sistema edukattiva dinjija tal-one size fits all. Tant li hawn numru ta' persuni bid-diżlessija li aħna nammiraw fosthom għax għamlu suċċess f'ħajjithom, bħal pereżempju l-kompożitur Mozart, ix-xjentist li vvinta t-telefon Alexander Graham Bell u anke l-kantant famuż tal-Beatles John Lennon. Hawn ftit prattiċi mod speċjali fl-iskola biex jgħinu studenti bid-diżlessija jirnexxu f'dinja li mhix għalihom. Imma nisħajilkom tgħiduli xi trid tgħid biha din, dinja li mhix għalihom? Mela x'inhu? Immaġinak inta u imprim, iżda ma tafx l-isfen, imma biex naraw il-kapaċità tiegħek bħala persuna trid bil-fors tgħaddi minn eżami ta' sfin. Allura l-abilità tiegħek verament ma tidirx. L-istess il-persuni bid-diżlessija. Id-diżlessija għandha spettru ta' min tkun severa u ta' min tkun moderata, fil-waqt li anke tvarja minn perjodu għal ieħor. L-ewwel semmejt persuni famużi bid-diżlessija, però ma semmejtx lill-attur Henry Winkler li kien interpreta l-karattru komiku ta' Fonzie fis-sitcom Amerikana ta' snin 70 u 80 Happy Days. Winkler huwa attur ieħor bid-diżlessija li skopra li għandu diżlessija meta kien adult. Huwa wkoll voċiferu fuq id-diżlessija u saħansitra kiteb ktieb tfal ibbażat fuq karattru li jkollu l-istess sfidi li kien iltaqa' magħhom hu meta kien għadu ċkejken. Minkejja li ġeneralment id-diżlessija tiġi identifikata fost it-tfal, bosta jiskopru li għandhom id-diżlessija meta jsiru adulti. Għalhekk, ġieli din tista' ssarraf f'ansjetà fost l-istudenti bid-diżlessija għaliex jafu li anke jekk jagħmlu l-almu massimu tagħhom, ġieli dan ma jkunx biżżejjed biex ilaħqu ma' studenti oħrajn. U għalhekk, intemm b'appell biex ikun hawn ferm aktar għarfien dwar id-diżlessija. U minkejja li x-xahar ta' Ottubru jkun iddedikata għad-diżlessija, il-prattiċi dwar tagħlim differenti għandhom ikunu fuq l-aġenda tal-politika biex bekk jiġi żgurati li l-abilità ta' kull persuna tkun magħrufa u anzi tiġi sfruttata għal benefiċċju tagħha.